Imħabba differenti f'jum San Valentinu, kif il-Kulleġġ Santa Teresa fl-Imrieħel twassal ċelebrazzjoni mimlija imħabba ma' rebbieħ tat-tieni edizzjoni ta' The Malta's Got Talent Kieran Bonello li propju jattendi din l-iskola. It-tlieta l-istudenti kollha tal-Year 9 u 10 inġabru fil-bidħa ta' dan il-kulleġġ bil-qlub f'idejhom sabiex flimkien ma' Kieran jiċċelebraw ir-rebħa tiegħu f'din il-kompetizzjoni. Viżibilment emozzjonat, Kieran irringrazzja lil dawk koll li dejjem tawh is-sapport tagħhom matul dan il-vjaġġ mużikali, vjaġġ li wassu biex jirbaħ it-tieni edizzjoni tal-Malta's Got Talent. Emozjonat, għadni emozjonat ma nistax nemmen għax xintara qisu l-ferħ ta' tfal. Xi ħaġa emozjonanti ħafna. Is-sur Massa l-iskola Mario Buġejja qal li huwa ta' onur li wieħed mill-istudenti żviluppa l-kapaċitajiet tiegħu u rebaħ din il-kompetizzjoni. Neħdu pjaċir naraw l-istudenti jiżviluppaw il-kapaċitajiet tagħhom. Naħseb lan tal-kull edukatur huwa li jara studenti li t-talenti tagħhom ma jħallhomx irqdin imma jiżviluppawhom, jieħdu l-inizjattiva, jsibu mezzi kif jiżviluppaw it-talenti differenti kollha tagħhom. Kulħadd kellu kliem ta' tifħir għal Kieran infisser bħala student eżemplari li dejjem isibu hemm biex jgħin lil ħaddieħor. Tifel maħbub, tifel ta' inspirazzjoni, jgħin lil kulħadd, qalb ta' debb u tifel inħobbu ħafna, jagħmel ħafna l-klassi tagħna. Jiprovi jara li l-kulħadd kontent. Vej okej, jidaħħaq, ma nistax ngħid ħaġa ma vej daħħaqni u vej fejħana bih. Fil-preżenza tal-ġenituri u n-nannit tiegħu kif ukoll ta' waħda mill-ġaġġis ta' din il-kompetizzjoni Sara Zerafa, Kieran wassal silta mill-kanzunetta li biha rebaħ din il-kompetizzjoni. Bis-saħħa ta' dan it-tip ta' show, kellna l-unur li nintaqgħu ma' persuna inkredibbli dak li hu Kieran li llum vera ħadd gost nara l-ħbiberija li għandhom u din l-iskola jisa familja kbira, tant kemm iħobbuh u tant kemm ferħu għalih kienet xi ħaġa nsibha nibqa' niftakar għal dejjem. Tant kemm hu umli tifel sew ġenwin li kważi taqsmnik għalfejn tkellmu biex tħoss kemm hu persuna tal-ġen u mbagħad meta jiftaħ ħalqu biex ikanta hija xi ħaġa spettakolari. Missieru jirrakkonta l-esperjenza ta' meta sema għall-ewwel darba li l-ibnu jkanta. Dak konna fordi darba din ġo post partikolari u fej konna inserta kien hemm karaoke u xtaqit la jkanta l-Eva Marija u fix xintela u kien hemm ħafna nies barranin dikinhar. Tipu kulħadd baqa' jħares lejh, inkluża aħna wkoll għax sorpriża l kulħadd taħna hemmhekk smajnih l-ewwel darba. Minn dejjem kellu l-ħajrija. U ma naqas li Kieran jgħaddi messaġġ lil dawk it-tfal kollha li għandhom talent biex ma jdejqux jesponuh. Fil-ħajja qatt m'għandek takta qalbek u ħajkun hemm momenti diffiċli u għax il-ħajja hekk daqqa tlajja u daqqa nżulu, allura għandek iżomm is-saħħa fik u temmen fik innifsek u ma taqtax qalbek għax il-ħajja hekk hu.